jekk jogħġobkom. Kellu pjanijiet għallina illi nejxu ferħanin, mux neqirdu l-ġminni ħolo b'din ir-rajba tal-bnedmin. Min jaf meta jħares lejna jħossux dizappuntat, jew jgħidx li nutra lejna ismu għal-ġliet ekkużat. Tajti korra qed jarana dan il-wiet għammi għal-dmuħ bikja bil-snewiet tinstema irġa' min qalb issir muġuħ. Ħares lejn u lidu xbija tiegħu maħluqin minn flok qed jixuf l-imħabba qegħdin jgħoddu lil xulxin. Hemm mitbniedem u mitfema tagħna moħħ sabiex nużaw dak id-din li bih żejjenna kif namlu ġid naraw sabiex aħna nsibu d-dinja sakemm fuq għajtina żmien u għax kien jirrispettana tagħna l-għażla il-ħelsien. Tajti korra qed jarana dan il-wiet għammi għal-dmuħ bikja fis-snewiet tinstema jirġa' min qalb issir muġuħ. Illi ħares lejn u lidu xbija tiegħu maħluqin minn flok qed jixuf l-imħabba qegħdin jgħoddu lil xulxin. Ma jista' se terġi' gwarda bil-kuża tiramaj forse pjant jissun il-ċelo perché non cambiamo mai come un porti periferi persi nell'oscurità piovono lacrime dal cielo sopra questa umanità. Proset il-nektassu il-kantant Bradley, ġverek mandu fuċi sabiħa dal-kantant. Immensament, bravo Proset Bradley. ħafna. Għanna ħdejna l-Lember, kienet għat rispondi t-telefon,